L-Odwa tajba. Nilqakom għal qudiesa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Kull min żar l-Ungerija sema b'San Stifnu għaliex l-Ungeriżi huma devoti ħafna ta' dan ir-re tagħhom, re qaddis li ħadem biex il-Kristjaneżmu jikber f'dik il-parti tal-Ewropa. Magħrufa ħafna wkoll il-kuruna ta' San Stifnu jilbisha biss ir-re tal-Ungerija. Hija sinjal ta' dan il-pajjiż antik fl-Ewropa b'kultura, lingwa differenti, lingwa stramba ħafna lina. Fil-fatt minn qatt sema li l-Ungeriżi jitkellmu jirrealizza li m'għandha l-ebda parentela tal-ebda lingwa oħra Ewropea. Lingwa li tixbaħ ħafna lill-Ungeriż hija l-lingwa li jitkellmu l-Finlandja. Imma dawn huma lingwi partikolari, antiki ħafna. Il-kuruna ta' San Stifnu hija wkoll fuq il-bandiera tal-Ungerija. Tant hija żgħiża bħala sinjal tal-għaqda tan-nazzjon minħabba il-ġid, il-ħlewwa, il-karità u t-tjubija lusija ta' dan ir-re. Nitolbu l-interċessjoni ta' San Stifnu tal-Ungerija għal mexxejja kollha tal-ġnus biex jaħdmu għal ġid komuni. Dan il-lejl miet Monsignor Filip Kalleja, soltu ma tantx insemmu ismijiet imma ma nistax ma nsemmix il dan is-saċerdot Malti, Aziz, ħabib tal-migranti li illum issejjaħ għad-dar tal-Missier. Nitolbu għar-ruħu u nitolbu biex bl-interċessjoni tal-qaddisin kollha, mod speċjali ta' San Pawl, ta' San George Preka u anke tal-Beatu Nazju Falzon li għalih tant ħadem Monsiur Kalleja ikonna saċerdoti qaddisin. Fil-bidu ta' din il-quddisa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom tuti. Li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi, bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqadsa Marija dejjem Verġni, l-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għatina li San Stifnu tal-Ungerija mill-glorja tas-sema jiddefendi l-Knisja tiegħek kif kien iħabbrek biex ikabbara meta kien isaltan f'din l-art. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, għid lill-prinċep ta' Tir, dan jgħid sidi l-mulej. Int kabbart f'qalbek u għedt jien Alla. Jien qiegħed fuq tron l-Allat f'nofs l-ibħra. Meta m'intix ħlief bniedem u mhux Alla, u ħsibt li għerfek u għerf l-Allat. Arak, interef minn Daniel, ebda moħba minn missura għalik. Berfek u bdenek int stanejt, ħżin deb u fidda fit-teżori tiegħek. Bl-erf kbir tiegħek u bil-kummerċ tiegħek kattar ġidek u qalbek tkabbret b'dan il-ġid. Għalhekk dan jgħid sidi l-mulej, tal-li ħsibt li għerfek u għerf l-Allat, arani, se nġib fuqek il-barranin, l-aktar nisħolox fost il-popli.
jisiltu xwabel tagħhom kontra ġimil erfek u jżebilħulek sebħek. Inisluk fil-ħofra u tmut il-mewta qibsa tal-midrubi f'nofs ta' baħar. Tibqa' tgħid mbagħad jien Alla quddiem il-qattila tiegħek. Mela m'intix ħlief bniedem u mhux Alla f'idejn dawk li jdorbuk. Intmut il-mewt ta' nies blaħtin f'idejn il-barranin għax jien tkellimt il-kelma tal-mulej. Roddu. Salm responsorjal ngħidu flimkien, salvana mulej għall-glorja ta' ismek. Salvana mulej għall-glorja ta' ismek. Jien kont ngħid kieku rrid neqridhom, tifkirithom inħassar minn qalb id-nies, li kieku ma bżajtx miż-żebliħ tal-għadu flimkien, salvana mulej għall-glorja ta' ismek. Li ma jaħsbux dawk li jaksuħu jgħidu bis-saħħa ta' jdejna rbaħna. Mhux il-mulej li għamel dan, ġens bla ħsieb u nies bla fehma. Flimkien, salvana mulej għall-glorja ta' ismek. Kif jista' jkun li wieħed jiġri wara 1000 u tnejn iħarbu 10,000 jekk mhux il-blata tagħhom betithom u l-mulej telaqhom. Flimkien, salvana mulej għall-glorja ta' ismek. Għax qribu jum il-qerda tagħhom, fissja sar il-hemm lesta lihom, għax il-mulej jagħmel ħaq lill-poplu tiegħu u l-qaddejja tiegħu iħenna lihom. Flimkien, salvana mulej għall-glorja ta' ismek. Ġesu Kristu li kienani ftaqar minħabba fikom sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej magħkom. U bijek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, tassew ngħidilkom li l-għani se jsiba qiebsa biex jidħol fis-saltna ta' smewiet. Iva ngħidilkom eħfef li ġemel jgħaddi mingħajr tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' smewiet. Id-dixxipli staġbu ħafna meta semgħu dan u qalu mela min jista' jsalva. Ġesu ħares lejhom u qalilhom għal bnedmin dan ma jistax ikun. Għal Alla kollox jista' jkun. Imbagħad qabeż Pietru qallu, tajjeb, aħna ħallejna kollox u ġejna warajk, issa x'se jmissna? Ġesu qalilhom, tassew ngħidilkom intom li ġejtu warajja fid-dinja l-ġdida meta bin il-bniedem joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu, intom ukoll toqgħodu fuq 12 tron u tagħmlu ħaq mit-12 tribù ta' Iżrael. U kull min iħalli l-daru jew il-ħutu jew il-missieru jew l-ommu jew l-uliedu jew ir-raba tiegħu minħabba f'ismi jerġa' jirċievi kollox għal 100 darba iktar u jieħu b'semu il-ħajja ta' dejjem. U ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb biex nifhmu l-kliem ta' Ġesu li mhuwiex faċli anke għal widnejna, irdu naħsbu ftit fuq l-aħħar vers li jikkonkludi din is-silta mill-kapitlu 19 ta' San Matteo. Ħafna li huma tal-ewwel jiġu l-aħħar u tal-aħħar jiġu l-ewwel. Ġesu qed jitkellem fuq dinja rasa l-isfel u seqal fuq, kollox ta' taħt fuq. Qed jgħidilna li l-valuri tagħna ta' kif inkejlu in-nies, iċ-ċirkostanzi huma totalment differenti minn dawk ta' Alla. Fil-mentalità ta' żmien Ġesu, imma anke fil-mentalità ta' żmienna l-aħwa.
is-Sinjur Lani jew min għandu l-poter huwa meqjus b'ċertu venerazzjoni, b'ċertu biża', b'ċertu qima. Ġesu ma jimpressjonawx daw il-kategoriji tagħna. Anzi, jgħid li min jafda iż-żejjed jew totalment fuq l-għana tiegħu se jkollu xkiel kbir biex jidħol fis-saltna ta' smewwiet. Anke Pietru stess jitolbu xi ħaġa lura, aħna ħallejna kollox issa x'se jmissna, x'se nieħdu. U Ġesu ma jiċħadx li hemm ħlas kbir li timxi warajh, li tħalli kollox għalih, ma jgħidx isma' jiddispeċini tina m'għandi xejn inwedkom ta'. Imma rridu ninnotaw li dak li jwiegħed huwa fid-dinja l-ġdida, mhux marbut mal-kategoriji ta' din id-dinja. U dak li forsi għalina mhuwiex importanti quddiem Alla li ħares lejn il-qalb huwa ħafna iżjed għażiż u importanti. San Stifnu tal-Ungerija kien re, imma kellu l-qalb safja ta' bniedem li ħabb il-kelma ta' Ġesu u ħadem biex il-poplu tiegħu jiltaqa' ma' Ġesu u fehem ukoll li jekk irid jagħmel hekk irid jieħu ħsieb il-missjoni tal-Knisja u ma kienx jisqof, ma kienx raj tal-merħla ta' Ġesu, imma kien għaddej tal-Vanġelu billi il-ħakma tiegħu u s-seta tiegħu uża anke biex f'pajjiżu jixteret il-Vanġelu, tinxteret l-aħbar it-tajba. U aħna lura għandna re xi ħadd li kellu l-poter u l-għana li qiegħed fis-saltna ta' smewwiet għax għaraf li l-kelma ta' Ġesu għandha qawwa u għerf. Illum bl-interċessjoni ta' San Stifnu tal-Ungerija nitolbu li kull wieħed waħda minna u x'inhu l-istatus tagħna fis-soċjetà inħarsu lejn nfusna lejn ħajjitna lejn id-destin tagħna kif iħares lejhom Ġesu. X'jiswa li jkollok l-għana u qalbek vojta. X'jiswa li jkollok l-għana u m'intix kuntent, m'għandekx il-paċi f'qalbek. Għaliex il-kuntentizza vera, l-paċi f'qalbna ma tiġix mill-għana, imma minn kemm aħna ngħixu f'imħabba safja għal kull wieħed u waħda minna. U t-test veru tal-imħabba safja hija l-maħfra. Hija l-maħfra ta' xulxejn. L-interċessjoni ta' San Stifnu tal-Ungerija nitolbu għal mexxija kollha fid-dinja biex jaħdmu għal veru ġid ta' pajjiżhom u tal-komunità umana tad-dinja kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-morda għal dawk li qegħdin fil-faċilitajiet konrettivi u fil-ħabs biex il-mulej li għalinna li aħna ħenjin jekk nieħdu ħsiebhom u nżuruhom jatina imħabba vera u safja għal ħutna kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal Monsignor Filip Kalleja biex il-mulej ikun il-ħlas tiegħu ta' kemm ħabb u bata għal migranti tagħna. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin kollha b'mod speċjali dawk li mietu dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem u d-daw ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu fis-sliem. Amen. Amen.
Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Il-qamu lej l-offerti tal-poplu tiegħek u għamel li aħna li qegħdin infakru l-opra ta' mħabba blaqis ta' ibnek nitwettqu fl-imħabba tiegħek u tal-proxmu fuq l-eżempju ta' San Stifnu tal-Ungerija bi Kristu Sida. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li beħamilt kollox, li nbattunna bħala Salvaturu feddej magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatemm irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha, inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs, ratti l-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara lik laħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebbuk b'Ġesu Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnat. Ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġdid, iżda ħlisna mid-dejn.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun il-fejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej inti ġedditna bil-misteri qaddisa tiegħek, mexxina wkoll bl-eżempji ta' San Stifnu tal-Ungerija li imlilek btiba bla qiegħda u għamel il-ġid lill-poplu tiegħek b'imħabba li ma bħala bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mti/newsletter. Grazzi tal-anaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rużarju għal paċi fid-dinja u nitolbu wkoll għal ħutna il-migranti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-ara tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna tnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla itlob għalina mit-tinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrida d-dubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Nikkonsidraw Amen. nikkontemplaw fil-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti bis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Amen. Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kim il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti bismewit jitqaddes ismek tiġi saltnatek e kulli trid int kif issemek da U fl-aħ. bistanta kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tġrib is-seħlista mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu, aħna nibku nolfqu f'dan għal-wid ta' dmuħ. Emel avukata tagħna, daw għallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Lopalina għaddisom malla, biex ikun jistoqidna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Kull li tritint kif is-sema jgda fl-art. Khubsna ta' kuljum għatina l-lum għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħannix fit-tiġrib isteħlissa mid-deni għammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal Missier eterna Alla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħuq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġel. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqa. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħuq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Lusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Tori ta' David. Itlob għalina. Tori ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob Ken għalina. tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina qaddisom Malla. Biex ikun jissoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. San Stifnu tal-Ungerija. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parust Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.